Telaw għal 2260 dawk li jinsabu rikoverati fl-Italja kaġun tal-coronavirus illi fl-aħħar sigħat kompla jinfirex f'partijiet oħra tal-Peniżola. Il-mejtin fil-pajjiż ġar tagħna huma 80 filwaqt li 160 fiequ minn din l-influenza. Fid-dawl ta' dan il-Gvern Taljan ħabbar li ddaħħal fis-seħħ digri ġdid illi fost l-oħrajn jimponi l-għeluq tal-iskejjel u l-universitajiet sa nofs dan ix-xahar. Il-Gvern tal-Prim Ministru Conte jrid ukoll jissospendi għal xahar sħiħ l-attivitajiet sportivi, futbol u manifestazzjonijiet ta' massa. Min issa sal-aħħar ta' Mejju qed ikun ikkalkulat li l-Italja se titlef 31 miljun turist. Is-settur se jħoss ma' 7.4 biljun euro f'telf. L-aħħar aħbarijiet qed jindikaw ukoll li l-awtoritajiet tas-saħħa fl-Italja qed jistmaw li fiż-żoni l-aktar milquta mill-coronavirus hemm nuqqas ta' madwar 5,000 infermier. Intant, matul il-jum kellna diversi żviluppi marbuta mas-sitwazzjoni globali illi ġab miegħu il-COVID-19. Il-Bank Dinji qed iwiegħed illi joħroġ 12 biljun bħala appoġġ. Iċ-Ċili u l-Arġentina rrappurtaw l-ewwel żewġ każijiet. Fi Franza hemm rapporti li sparixxew mal-10,000 maskra protettiva. Ġie rapportat każ ta' COVID-19 fl-uffiċċji tal-Unjoni Ewropea fi Brussell. Fl-Iran kien hemm 15-il mewta oħra, konfermati aktar minn 500 każ ġdid fil-Korea t'isfel filwaqt li l-Indja illimitat l-esportazzjoni ta' ċertu mediċini, azzjoni li qed qajjem tħassib madwar id-dinja kollha. Żviluppi ieħor interessanti huwa relatat ma' dak li qalet l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa fl-aħħar sigħat illi stqarret li l-influenza tal-coronavirus hija aktar qattiela mill-influenza staġjonali. Il-COVID-19 toqtol 3.4% ta' dawk li rriżultaw pożittivi, filwaqt li l-influenza għandha rata ta' mortalità fil-livell ta' 1% jew anqas.